1905 li McElroy u McCartney illi ftwaqfu ġewwa Malta. Din il-lif kien nisser kif mill-kobor tal-progress li kien sar pajjiżi oħra u lill-ardna għajla mess. Niżel u ġiela fi żmien il-flotta għallif niftakar kulħadd jimbotta minn ġol barrakka bil-lift tkun mort 50 minuti tasal il-port. Lift mhux xi wirtartna iżda